Il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista se tkun waħda pożittiva u ġenwina li matula se jwassal il-messaġġ tiegħu b'mod mill-aktar seren. Waqt intervista fi Breakfast News, is-Segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista Lidja Bela qalet li l-għan aħħari tal-Partit Laburista f'din il-kampanja elettorali huwa li jwassal il-messaġġ tiegħu għand kulħadd. Il-kampanja se tkun waħda pożittiva u se tkun fl-istess ħin ġenwina. Ma rridux mhux se nkunu qegħdin nagħmlu proposti biex nirbħu l-voti tan-nies, imma l-proposti tagħna se nkunu qed inresquhom għax verament nemmnu fihom u nemmnu li kapaċi nwettquhom. U biex iwassal il-messaġġ tiegħu il-Partit Laburista se jkun qed jorganizza qatt ta' mass meetings. Bl-ewwel wieħed ikun il-ħadd 13 ta' Jannar fil-Gżira Awċija. Ħassejna li il-post, il-lokalità fejn jittella l-ewwel mass meeting dejjem iġġor valur simboliku għalhekk għażilna l-Gżira Awċija propju biex nagħmlu l-ewwel mass meeting tagħna. Mistoqsija għaliex intażel Għawdex biex isir l-ewwel mass meeting tal-Partit Laburista, Dr. Lidja Bela wieġbet li l-partit ħass li 13 il-distrett għandu jingħata l-importanza li tixraqlu. Xi ħaġa li l-Partit Laburista ilu jagħmel permezz ta' attivitajiet varji f'dawn l-aħħar xhur, fosthom meta ttella l-Kungress Reġjonali ta' Għawdex f'Ottubru tas-sena li għaddiet. Bela qalet li l-Partit Laburista mhux se jagħti importanza lil Għawdex biss waqt il-kampanja elettorali, iżda anke wara jekk jingħata l-fiduċja. Matul din l-intervista Lidja Bela ħabbret ukoll li nhar il-Ħadd li ġej se tittella' laqgħa għall-attivisti bilan li l-mexxej Laburista Joseph Muscat jispjega lil membri kollha tal-kumitati lokali x'se tkun il-viżjoni tal-kampanja elettorali. Din il-laqgħa se ssir fl-10 ta' filgħodu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun. Dettalji dwar l-ewwel mass meeting f'Għawdex se jingħataw aktar il-qudiem.